Ir-rabja fost in-nies hija evidenti u dawk li sa ftit ilu kienu joqogħdu lura milli jikkummentaw issa qed jilmentaw apertament u jinsistu li dan hu biss gvern li għaddej b'kummedja wara l-oħra lesbiss li jisraqna. Kien dan is-sentiment ewlieni tan-nies wara li fi stqarrija uffiċjali maħruġa mill-gvern ta' Roberta Bela tħabbar illi waqt l-istampar ta' ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa ġew stampati u mpustati 1000 ċekk doppju. Dan se jwassal biex fil-ġranet li ġejjin dawk li rċievu ċekk doppju ser jiġu kuntattjati permezz ta' ittra ħalli jiġi indikat lilhom li ma' ċekk inħareġ bi żball u bekk ikollhom jirritornawh. Din l-aħbar ġabet magħha barax ta' kritika fuq il-midja soċjali. Gvern tad-daħ u talbi kif fl-istess ħin qalet persuna taħt l-artiklu li ġie ppubblikat fil-paġna ta' Facebook ta' Net News. Boħrajn jgħidu li dan hu biss gvern li jagħmel il-pudini dejjem iħawwad sforz l-għaġla biex jintbagħtu ċekkijiet lin-nies sabiex jippruvaw innessu l-ħmieġ li jinsab fih l-istess gvern. Kien hemm infakkar kif din l-istess tmexxija ta' Roberta Bela serqet lin-nies eluf mill-kontijiet tad-dawl flus li baqgħu qatt ma nataw lura. Dan apparti l-miljuni ta' euro minħalq il-poplu Malti u Awċi biex igawdu biss dawk tal-qalba, sempliċement biex jitħanżru. Ser il-gvern ta' Bela lanqas biss prova jreġġa' lura bħal fil-każ tal-ftehim fraudolenti tal-isptarijiet fost numru ta' din skandalużi oħra li saru fl-aħħar snin. Bin-nies jirrimarkaw li sakemm il-gvern jibqa' jaħtaf u jitħanżer, il-poplu Malti u Awċi qed jibqa' jbati u bl-għoli tal-ħajja tiżdied ferm aktar minn kemm ingħataw il-familji biċ-ċekk ta' darba illi bat Roberta Bela.